L-aspirazzjoni ta' Malta li sservi bħala pont bejn l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq kienet fuq quddiem tal-laqgħa bejn il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna u l-Viċi-President tal-Bank Ewropew għall-iżvilupp u r-rikostruzzjoni EBRD Pierre Heilbron. Dan il-bank imwaqqaf fl-1991 jinvesti f'pajjiżi biex permezz tal-investiment tinbena ekonomija tas-swieq. Pajjiżna minn barra li hu membru huwa wkoll wieħed mill-pajjiżi fundaturi. Wara li l-ħidma oriġinali kienet f'pajjiżi tal-eks Unjoni Sovjetika, issa dan il-bank qed iħares lejn żvilupp fl-Afrika ta' fuq. Heilbron spjega li f'dan ir-reġjun fl-aħħar 7 snin il-bank investa ma' 7 biljun u nofs euro sabiex pajjiżi bħat-Tunezija, l-Eġittu u l-Marokk jibdew jibbenefikaw minn investiment mis-settur privat u ħolqien tal-impjiegi wara snin ta' instabbilità f'setturi bħall-enerġija u l-intrapriża. So we are financing a whole range of projects going from energy infrastructure, renewable project, to project which support young entrepreneurs in Egypt, in Morocco, in Tunisia, and help them having access to finance. Heilbron spjega li l-qagħda strateġika ta' Malta kif ukoll in-newtralità jgħinu sabiex tiġi żviluppata relazzjoni utli ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq. Malta, by its centrality in the region, has a very crucial role in building bridges with the political elite, the economic elite of these countries and stakeholders. Il-Ministru Scicluna qal li l-rwol ta' Malta fil-bank huwa xprunat minn interessi ġeografiċi, fisser li minn barra li l-iżvilupp fl-Afrika ta' fuq jikkumbatti sfidi bħall-immigrazzjoni, l-iżvilupp ekonomiku u soċjali minn azzjendi Ewropej iqarreb iż-żewġ naħat tal-Mediterran. Spjega wkoll li dan l-rwol se jiġi imtenni fis-summit tal-Mediterran li se jsir fi Franza iżjed tard dan ix-xahar. Kollox jidħol f'qafas wieħed. Ġifieri dan huwa bank ta' żvilupp li BRD li għandu l-istess mandat li jħares li l-iżvilupp fil-Mediterran u Malta għandha ħafna x'tigwadanja. Huwa importanti li nħarsu lejn Malta b'mod pożittiv li jġib dal-iżvilupp li jġib l-impjieg mhux biex f'pajjiżna imma anke fir-reġjun tagħna wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.